Episodju bħal tal-konvoj ta' Santa Marija juri l-lubija tal-Maltin, dan intqal mill-President ta' Malta George Vella wara ċeremonja qasira li fakret id-79 sena minn dan l-episodju importanti fl-istorja ta' pajjiżna. Il-President qal kif ċeremonja bħal din fakkarna fħutna li taw ħajjithom għal pajjiżna tul il-ġrajja tat-tieni gwerra dinjija. Hawn irrimarka li aktar ma jgħaddi żmien il-ġenerazzjonijiet iż-żgħar qed jinsew l-importanza ta' din il-ġrajja storika u l-impatt li kellu fuq ħajjitna. Jiena nammira u napprezza ħafna il-min ikompli jġedded il-memorja għax din hija l-istorja tagħna li sfortunatament m'għandniex ninsewha. Dawn huma episodji li fihom irdu nfakru l-lubija tal-Maltin u iktar insellmu lil dawk li taw ħajjithom biex dawn l-affarijiet seħħew u taw il-bixxa li taw l-istorja ta' pajjiżna. Iċ-ċeremonja annwali saret fil-Port il-Kbir fejn tefu numru ta' kuruni tal-fjuri fil-baħar. Fl-aħħar ta' din iċ-ċeremonja, membri mill-Forzi Armati ta' Malta daqqgħu il-last post u ġiet osservata minuta ta' silenzju.